Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon illi Malta hija fost l-aktar pajjiżi bit-tkabbir ekonomiku fiż-żona euro kif ukoll reġistrat żieda fin-numru ta' nies fid-dinja tax-xogħol. Dottor Muscat qal dan waqt li kienet jattendi għall-laqgħa tal-Kunsill Ewropew. Jien naħseb illum jien sodisfatt l-ewwel net li qegħdin madwar il-mejda bil-pajjiż li għandu l-ikbar tkabbir fiż-żona euro, bil-pajjiż li għandu fost l-ikbar amount ta' employment ta' nies fid-dinja tax-xogħol. Rajt illum analiżi li għamel ukoll il-Professur von Bogdorf li qed jgħid ċaru tont li jemmen li l-ammont ta' nies b'mod naturali li għandna f'pajjiżna eżawrixxejn issa bħala supply tal-employment rridu naraw kif insolvu dik il-problema. Il-mexxejja tal-Istati Membri qablu kollha bejniethom dwar il-linji gwida li jittrattaw dwar ir-relazzjonijiet futuri tal-Unjoni Ewropea mar-Renju Unit. B'referenza għal dan il-Prim Ministru semma kif minkejja li ż-żewġ partijiet qegħdin jinsistu fuq l-interessi tagħhom jidher li d-diskussjonijiet qegħdin ikunu xprunati mis-sens komun. Fatt ukoll li fil-ġurnata ta' qabel tajna sinjal ta' b'saħħtu ta' appoġġ lir-Renju Unit juri li l-fatt li r-Renju Unit ħajitlaq mill-Unjoni Ewropea ma jfissirx li ħajsir xi pajjiż estranju, ħajsir pajjiż terz imma mhux xi pajjiż estranju għall-Ewropa. Jekk tgħidilna l-analiżi tiegħi naħseb li b'dan li għamilna llum ħafna mill-problemi ġew solvuti. F'kummenti lill-medja l-Prim Ministru tkellem dwar żewġ sfidi kbar li jitrattaw dwar il-Brexit. Qal il-ftehim finali jrid jiġi approvat minn kull pajjiż Ewropew, inkluż parlamenti reġjonali. Semma wkoll l-isfida tal-Irlanda ta' fuq u l-ħtieġa ta' soluzzjoni politika mal-prinċipji tal-Unjoni Ewropea waqt li tifhem l-esiġenzi tar-Renju Unit. Brabta mal-kwistjonijiet ta' taxxa, il-Prim Ministru semma kif l-aħjar mod kif it-taxxa għandha tiġi gvernata hija fuq livell nazzjonali.